ħanti kompari l-żajra l-għada x'naf li ħafna minnkom tkunu festa allura ma taħdmux, illi bħala da tesperimentaw illi l-ewwel ħaġa fil-ħodu malli tqumu tmorru mill-ewwel tagħmlu exercise session, tmorru tagħmlu workout. Issa min jgħid li ma marelli u jekk nistordi jekk għaddi ma kil xejn, jekk intom tafu għax ġili għamiltuha qabel u sturdejtu hemmhekk ngħidilkom iva, hemmhekk kullu xi ħaġa żgħira, forsi ħallu ftit tal-ħin u morru trenjaw. Però min qatt ma pruva qabel ħan nissuġġerilu biex ma jibżax għax fil-verità l-ġisem da mhux f'daqqa waħda inti ħataqbdu taqqa mal-artek kittik xi sturdament jekk inti qatt ma ġratlek qabel, dak il-każijiet jiġru biss kif qed ngħidu min ikollu forsi anke xi problema medika. Mill-bqija ma tkomx għalfejn tibżaw illi intom mortu trenjaw fuq stonku vojt. U għalfejn qed ngħidilkom esperimentaw, pruvaw għada għamluha din. Għax sabu bl-iktar mod ċar illi inti dak il-feel good factor li ħaġib mill-exercise ħadibqa ġorru miegħek sija twal matul il-ġurnata. Allura xawn nisbaħ mill-ġurnata da tgawdi ma tħossok sew mill-bidunet tagħha. Flok ma nqogħdu ngħidux sakemm niġi ftija jew sakemm nagħmel hekk. Waqal il-mobile, sorry. U sakemm isemmu ħadd ieħor jibdew jgħidu sakemm nagħmel il-sodod pereżempju u tella l-ħwejjeġ fuq il-bejt ħajja ħafna ħin. Mela l-parti hija għada esperimentaw illi intom tmorru mill-ewwel il-workout tagħmluh fil-għodu kmieni. U mbagħad tgħidu li wara kif tħossukom. U di ma toċċalada biss, imma jekk ħatoġobkom jiena fiċċer tibqgħu tagħmluha tippruvaw kull meta tkunu off jew kull meta jkollkom xi ġurnata xi holiday. Ħudu pjaċir u niltaqgħu ma ndumux mela.